Nilqawkom magħna għall-ewwel episodju miġġub lilkom minn Ġemma. Kif inhi l-ħajja llum maġla bejn xogħol, familja u bosta affarijiet oħra, mhux dejjem ikun possibbli illi noqogħdu bil-qiegħda u nitalmu dwar il-finanzi tagħna kif hu l-aħjar li nimmaniġġjawhom. Għaldaqstant, Ġemma se tibda ġġib informazzjoni u edukazzjoni finanzjarja ġewwa darkom. Mhux biss imma wkoll f'ħin li hu komdu għalikom. Jekk hux qegħdin issuqu u qegħdin tisimgħu fuq ir-radio tal-karozzi jekk intom x'qegħdin id-dar, is-sajru qed tisimgħuhom, aħna ta' Ġemma se nġibu l-edukazzjoni finanzjarja ġewwa darkom. Għaldaqstant ma kienx jonqos illi għal dan l-ewwel episodju magħna jingħaqdu Miss Helena Holland u Miss Daniela Xwiereb. Nilqawkom magħna. Mela, nibdew bik Helena tagħtina daqsxejn introduzzjoni ta' x'inhu l-irwol tiegħek fih dan Ġemma. Mela, grazzi Daniela, jiena min-naħa tiegħi ġejt appuntata team leader ta' Ġemma xi snin ilu. Kont ġejt appuntata fl-2021 b'xi Novembru jidhirli. Però kont ġiġa naf l-operat ta' Ġemma. Minn dak iż-żmien jiena sirt id-direttur għall-istrateġija l-pensjonijiet u fil-fatt il-unit tista' tgħidilha tim ta' Ġemma waqa' taħt ir-remit tiegħi tad-direttorat tiegħi. U llum il-ġurnata hemm team leader oħra, però li jgħidżjaw ovvjament bħala team dejjem ikonna l-laqgħat tagħna u dejjem qisna naraw kif ħankomplu nxerdu l-operat tagħna. Daniela, introduzzjoni tiegħek issa? Jiena ilni naħdem fih dan il-Ministeru tal-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal għal dawn l-aħħar 19-il sena u dawn l-aħħar 4 snin prattikament mill-2021 ftit wara li bdiet Helena wkoll bħala team leader ingħaqadt mat-tim ta' Ġemma. Ix-xogħol tiegħi huwa prattikament li nikkoordina sessjonijiet u l-attivitajiet illi Ġemma nittu sem dwarhom. Torganizza. Għal-pubbliku li ma jafx, x'inhu lan ta' Ġemma? X'tagħmel Ġemma, fiex tidħol Ġemma, taħt xi xtaqa' Ġemma, ma nafx minn minnkom forsi li jibda jispjega. Mela nibda jien u tkompli jedda. Mela aħna ix-xogħol tagħna jirrigwarda il-ħiliet il-kapaċitajiet finanzjarji, ġifieri dak kollu li għandu x'jaqsam mal-flus. Ħafna nies jisimgħu Ġemma u taħseb f'savings li Ġemma li alright edem. Imma fil-verità hemm ħafna affarijiet key life skills ngħidulhom aħna marbuta mal-flus u l-aspett finanzjarju, l-finanzi in ġenerali u x'għandu x'jaqsam ġifieri kif għandek inti bħala persuna jew bħala impjegat jew bħala self-employed tieħu ħsieb flusek, tissalvagwardja lilek innifsek mill-frodi, titgħallem ukoll dwar il-finanzi tasallek karta mill-bank kif ħataqra xi tfisser il-payslip xi tfisser l-elementi differenti tagħha f'kollox jidħlu daw il-ħiliet. U fil-verità kienet xi ħaġa li minn dejjem kien hemm bżonna. Is-soltu n-nies ma kinux jiġu mħarġa isek uffiċjalment jew akademikament x'kien jiġri qisu mill-ambitu familjari jew mix-xogħol isek tassimila dan l-arfin. Però li ġara speċifikament u għalfejn ġiet maħsuba l-idea li ssir Ġemma, kien sar riċerka anke fuq il-pensjonijiet, fuq l-arfin dwar il-pensjonijiet mill-Ministeru tagħna. Ministeru tagħna? Ministeru Soċjali, jiġifieri dak tas-Soċjali, Ministeru tal-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal, dak li nafuh bħala tal-familja. Eżattament. U minn fejn joħorġu il-benefiċċji. Ekku. Jiġifieri aħna meta qed ngħidu dan kien hemm xogħol fuq il-pensjonijiet, riċerka fuq il-pensjonijiet u joħorġ ukoll ir-rapport dwar il-pensjonijiet u ġie notat ħafna anke mill-queries tan-nies li ma kinux jafu u għadhom ħafna nies ma jafux dwar kif jikkwalifikaw għall-pensjoni xi tfisser meta tirtira l-NI għalfejn titħallas il-kontribuzzjoni ġifieri tas-sigurtà soċjali u kif din hija marbuta mal-pensjoni ma' benefiċċji oħra. U dan kien l-iskop għalfejn kellu jsir dan isu xogħol fuq il-ħiliet finanzjarji. Issa minn hemm mbagħad din evolvit iktar din l-idea, allura saret isa il-modus operandi ta' Ġemma imbidlet l-istrateġija fejn din bdiet tieħu ħsieb cohorts iktar varjati ta' nies. Għalfejn għax it-tfal meta jkunu żgħar huma kapaċi li jassimilaw
dal-arfin din il-konoxxenza li hija empowering ħafna u jistgħu jġorruha tul ħajjithom. Tibdihom iktar kmieni allura they're more open. Imbagħad hemm ukoll l-adolescenti u mbagħad hemm ġifieri young adults, l-adulti u dawk li huma qed risqin għall-pensjoni ġifieri dawn huma affarijiet mifruxa kullimkien. Mbagħad hemm aspetti oħra fejn għandek l-SMEs min għandu ħareġ self-employed għandu bżonn ikollu iktar arfin. Għaliex ħajibda jmexxi hu. Ra dawn ukoll hemm daw il-gruppi differenti, gruppi ta' nies vulnerabbli li forsi huma iktar esposti għal ċertu riski u jridu b'ċertu mod jitalmu ċertu affarijiet. Hemmhekk ukoll tidħol Ġemma. L-edukazzjoni finanzjarja hija life skill. Hija Iva. xi ħaġa li kull bniedem għandu dritt illi jkollu huwa importanti illi jkollu. Mela Daniel issa ħandur fuqek. Ħalina spjegatilna x'inhu lan ta' Ġemma, issa ħansaqsi lilek għax naf li jaqa' ħafna fil-remit tiegħek ta' xogħol li tagħmel inti fejn Ġemma twassal dan l-arfin u jekk għandkom xi kollaborazzjonijiet ma' entitajiet oħra. Eżatt, Daniela, mela aħna nibdew nrawmu l-tfal minn età relattivament vera żgħira. Minn 6 snin tista' tgħid li aħna nibdew. Fis-sajf waqt skola sajf nofru sessjonijiet verament interattivi anka permezz ta' kompetizzjonijiet biex noħolqu iktar interess b'kollaborazzjoni mal-FES. U matul is-sena kollha ikonna lezzjonijiet waqt Kalab 3-16 b'kollaborazzjoni mal-FES ukoll fejn ukoll aħna nħeġġu l-itfal biex mhux iġemmaw biss imma anke kif jistgħu jibbaġitjaw. Imbagħad minn hemmhekk ikonna żgħażagħ ukoll nikkajterjaw għaż-żgħażagħ immorru f'youth centers, aġenzija żgħażagħ ukoll nikkollaboraw ħafna magħhom. Rigward l-anzjani aħna nikkollaboraw mal-Active Aging flimkien mal-HSBC Malta Foundation permezz ta' sessjonijiet li noffru għall-anzjani tagħna fejn aħna nispjegawlhom kemm fuq budgeting u money management, anka kif dwar tipi differenti ta' cards u pagamenti li jistgħu jagħmlu, dwar scams and frauds li jistgħu li huma ikunu iktar vulnerabbli u li jistgħu jaqgħu għalihom u anka dwar ikonna lil xi ħadd mill-Dipartiment ta' Sigurtà Soċjali fejn ukoll jispjega l-benefiċċji illi l-anzjani huma intitolati għalihom. Barra minn hekk kif semmit diġà Ħelina aħna nagħmlu anka online classes għal SMEs kollaborazzjoni wkoll ma' l-HSBC Malta Foundation u ma' l-MTCA fejn nofru sessjonijiet anka dwar vet, taxxa u anka NI. Barra minn hekk ukoll nofru sessjonijiet online b'kollaborazzjoni mal-Institute for Education għall-allima u anka għall-ġenituri għax importanti ħafna illi il-ġenituri ikunu konxi wkoll ta' dak li qegħdin jitgħallmu tfal. Allura aħna nippruvaw u anke l-allima biex l-allima jkunu jistgħu wkoll ikomplu fuq dak li aħna qed nipru il-messaġġ tagħna. Importanti ħafna. X'inhu titgħallem it-tfal u mbagħad id-dar dak li qed tgħallem qed jintilef, importanti li l-ġenituri jkunu marfa wkoll. Eżatt. U lill-allima ntuhom skills ukoll kif jistgħu jidaħlu il-suġġett tal-financial literacy f'suġġetti oħra. Jekk pereżempju, jekk aħna qegħdin nagħllmu t-teacher qed jitgħallem l-Ingliż, forsi tista' tagħti xi comprehension fuq l-Ingliż jew xi essay. Allura it-tfal b'mod indirett xorta qegħdin jitgħallmu fuq financial literacy. U naħseb ikun hemm ukoll continuity, ġifieri dawn mhux ġast qegħdin hemmhekk qegħdin jisimgħu it-talk imma mbagħad ovvjament bejn il-ġenituri, bejn it-teachers, bejn edukazzjoni ikun hemm dan is-sens ta' continuity jibqgħu jisimgħu, jibqgħu jitgħallmu u jibqgħu jipporsi jipprattikaw through learning. Eżatt. Qed insemmu ħafna affarijiet x'tagħmel Ġemma. Kemm hu tim kbir Ġemma? Huwa tim kbir huwa tim żgħir. Għal min ma jafx. Mela, apparti illi għandi lilkom bħala parti mit-tim u hemm it-team leader Dr. Marika Enriquez, hemm ukoll Peter u Archie li huma parti mit-tim u għandna wkoll nies illi
għalkemm mhux fil-core team li huwa fih dan il-Ministeru jagħtu wkoll servizz il-ġemma huma kollha esperti fil-qasam tagħhom, f'qasam tal-edukazzjoni, fil-qasam tal-IT u social media, eċetera, u pensjonijiet ukoll għax kont se ninsa, pensjonijiet privati, fejn għandna lil Gebi li tieħu ħsieb dak il-lat li għandu x'jaqsam mal-edukaturi u anki tfassil ta' taħriġ, speċjalment dak ta' tfal. Fej għanna u koll l-Amanda u l-Jess fejn jamlu marketing, jamlu posts, etc. U Jess jħuħsib il-sit tana, l-portal tana. U għanna u koll l-Mark li huwa l-espert fil-pensjonijiet privati u pensjonijiet. Mela, kif għalet tajjeb Helina, u jina nafu kolla xina parti mit-tim ta' ġemma, apparti però il-kontratturi li semmejna n-nis esterni u t-tim il-kor ta' ġemma naf li hemm ukoll ħafna edukaturi u daw jaqgħu taħt il-linja tiegħek Daniela x'inti tikkoordina daw is-sessjonijiet, tispjegana daqsxejn jekk jogħġbok. Eżatt, mela, aħna għandna madwar 11 l-edukatur illi matul skola sajf ikunu qegħdin imorru fiċ-ċentri kollha tal-FIS madwar Malta u Għawdex fejn aħna nofru dawn is-sessjonijiet għat-tfal. Barra minn hekk, kif semmejna wkoll diġà daw imorru waqt Club 3 to 16 u anke jorganizzaw sessjonijiet anka fl-Encast, per eżempju, aġenzija Żgħażagħ. Ġifri, kull min jitlobna li jimmorru nagħtu sessjoni, aħna immorru nagħmluha. U thank you ħafna lil dawn l-għalliema li permezz tagħhom aħna ġemma tkun tista' twassal il-messaġġ tagħha. Ma rridx ikoll ninsa, aħna noffru sessjonijiet ukoll għal residenti ta' Dar Kellan Saħtek u anka għal f'ministeri u kumpaniji, ġifri daw kollha li jixtiequ jagħmlu kuntatt magħna biex aħna noffru sessjoni dejjem infakkar li huma b'xejn kemm jikkuntattjana fuq gemma@gov.mt billi jibatulna email jew inkella permezz tal-Facebook page tagħna. Iva, u dikka kienet ħaġa oħra li kont ħanidħol fiha, x'riżorsi hemm fejn tidħol ġemma, ġifieri nafu li hemm il-website sewwa li jitilgħu kull ġimgħa jitilgħu artikli informattivi fuqha, ukoll upcoming events, ġifieri dak li tkun fejn tkun ħadd tiġi involuta ġemma, però hemm iktar riżorsi. Ma nafx minn minnkom jixtieq jispjega l-aħjar jekk. Nista' nibdew forsi Daniela tgħidli jekk inkun insejt xi ħaġa. Mela, għandna kif edna s-sit, il-portal tagħna, hemm ukoll Facebook, il-paġna Facebook tagħna, hemm Instagram, hemm LinkedIn. Mbagħad in-nies jistgħu jibatulna bl-email ukoll jew jħallu xi ħaġa bħala messaġġ jew fuq Messenger dawk il-ħin kollu nkunu qegħdin niċċekkjawhom. Meta xi ħadd ikun irid ikun jaf ġemma ħad tkun preżenti f'din l-attività, ġemma ħad tagħmelek fejn għandhom ifittxu għal min ma jafx. Mela, jistgħu jiġħlu fuq il-Facebook page tagħna u aħna kull attività li nkunu se nieħdu sehem fiha dejjem se jkunu qegħdin ninfurmaw lis-segwaċi tagħna, lill-followers tagħna. Ukoll inħeġġeġ lil min qed jismana biex jiffollowjana fuq il-Facebook page tagħna għax aħna kif semmejt inti ntellaw blogs verament interessanti ta' kull ġimgħa. Ta' dan nirringrazzja lilek Daniela wkoll li tieħu ħsiebhom u tikteb artikli verament interessanti u anka għandna newsletter li fiha wkoll jitilgħu diversi artikli interessanti għal kulħadd. Ġifieri min irid ikun jaf fejn se tkun ġemma u x'edha tagħmel ġemma, sempliċiment kemm isegwina jew fuq il-Facebook page tagħna li nissuġġerixxu ħafna, hemm ukoll kif qalet tajjeb Helina il-portal ta' ġemma u fuq il-portal ta' ġemma hemm ċertu qodod. U x'hekk Helina? Iva, għandna qodod, għandna paġni differenti, sezzjonijiet differenti tas-sit li għandhom x'jaqsmu kemm mal-pensjoni li dik kienet infakkar l-għana u li bih kienet wildet ġemma, kif ukoll sezzjonijiet oħra bħal dak ma huma riżorsi riċerka li tkun saret, l-odot tat-tfal, odot bħala Excel u budgeting tools, etc. Ġifieri hemm ħafna affarijiet li tista' ssib.
Ġifiri, is-sit tagħna mhux ġast sit li tidħol u taqra, imma tista' tieħu ħafna affarijiet utli minnu. Huwa tajjeb ħafna li nfakru li ġemma tmur fejn tmur u toffri x'toffri dejjem hija b'xejn. Nilqgħu kull talba, nanzi nieħdu pjaċir iktar ma jkollna domanda biex nagħtu s-servizzi tagħna, però korreġuni jekk sa niżbalja x'għandkom iktar esperjenza minni, ġemma l-unika ħaġa li ma toffrix sessjonijiet individwali. One to one ma nofrux. Ukoll ma' r-riżorsi, għandni r-riżorsi online, però hemm ukoll ir-riżorsi ngħidulhom aħna fiżiċi. Korreġini Daniela, ħajġu joħorġu kodba ġodda u xekk ħajġu pubblikati. Mela, aħna madwar 3 snin ilu ġew ippubblikati 3 żewġ kodba f'isem ġemma għat-tfal, l-ewwel wieħed għal-tfal bej 5 snin u 8 snin u l-ieħor bej 9 snin u 12 sena. Daw fihom messaġġ, fihom storja, ġifieri interessanti għat-tfal. U bil-Malti, importanti ngħidu li huma bil-Malti. Eżatt. Fihom messaġġ illi ma naħlux biex minn żgħar dejjem nagħtu dik il-lezzjoni li tfal li iridu il-money management huwa importanti. Barra minn hekk ukoll għandna flashcards, dawn il-flashcards nużawhom anke waqt sessjonijiet illi nagħmlu fejn ikun hemm kelma u fuq wara jkun hemm it-tifsira tagħha u daw dejjem ikunu fuq termini dejjem kif qed ngħidu f'termini finanzjarji. Biex inkompli ma' Daniela, dawn il-kodba, ġiġ verżjonijiet tal-kodba u koll il-flashcards huma għal-beħ fejn imorru kollha donazzjoni għal Puttinu Cares. Ħanerġa' ndur lejkom it-tnejn. L-edukazzjoni finanzjarja hija importanti fejn? Għal kull ġenerazzjoni, ġi m'hemmx età, tfal, kbar, anzjani u dak li tagħmel ġemma toffri edukazzjoni finanzjarja minn tfal sa anzjani. Għaliex taħsbu li daqshekk importanti? Ara, jien nemmen li, u mhux jiena biss naħseb li tosta ġemma, illi hija għodda li titiġġorra miegħek ħajtek kollha. Hija empowering il-fatt li inti taf tieħu ċertu deċiżjonijiet li lilek anki long term jiswewlek ħafna, kif m'għandekx taqal ċertu scams, kif għandek twarrab xi ħaġa ħalli jekk tinqalalek emerġenza għandek fejn iddur. Jekk inti tara jinnaf xi investimenti, qed jiġu proposti investimenti li orajt is-sors tidher li hija leġittima, pereżempju, imma inti kif ħadd tifhem it-termini tagħhom dawn huma kollha affarijiet li huma marbuta mal-litterizmu finanzjarju, mal-ħiliet finanzjarji. Jekk inti ma tibdix minn meta tkun żgħir, però it's never too late. Li inti tibda tibni l-arfin tiegħek. Allu, inti kollok dik iċ-ċertu sigurtà meta tiġi ffaċċat b'xi ħaġa li taf kif ħatiffaċċaw li ħatiffaċċa sew. Jiena inħossa li tagħtih bniedem ukoll indipendenza u awtonomija meta inti taf tieħu deċiżjonijiet daqshekk importanti, inti qed tibni l-indipendenza tiegħek u qed issaħħaħ l-awtonomija tiegħek. Naqblu? Iva. Korreġini Daniela qed nisbalja. Mistoqsija oħra, kif il-dinja dejjem qed tevolvi, kollox qed jevolvi, kif qed taraw li ġemma ħadd evolvi fis-snin li ġejjin? Ma nafx minnkom irid jiġiba din il-mistoqsija. Mela, bħalissa kollox qed immorru digital u online, ġifieri naħseb daw il-podcast li ħanibdew norganizzaw permezz tiegħek Daniela huma għodda tajbin ħafna biex aħna nilħqu speċjalment liż-żgħażagħ u anke tfal għax illum minn ta' żgħira jibdew kollox bil-laptop u bl-iPad, etc. Barra minn hekk jiena wkoll xtaqt nagħmel punt illi permezz ta' daw is-sessjonijiet illi aħna nagħmlu u tal-għan ta' ġemma li il-finanzi jiġu jiddiskussi anka fid-dar, anka minn tfal mal-ġenituri, żgħażagħ mal-ġenituri, biex mhux imbagħad ikun tard wisq meta jikbru u jibdew jieħdu l-ewwel stipendju jew l-ewwel paga, jaraw il-flus f'idejhom u bla sens ta' xejn jibdew. Iva,
sfortunatament il-edukazzjoni finanzjarja u l-flus għadhom daqsxejn ta' tabu. Forsi inħossu li meta t-tfal ikunu għadhom żgħar mhuwiex opportun li tkellimhom fuq il-flus, mentri fil-verità mhux il-każ. Tkellimhom fil-livell tagħhom mhix ħatoqgħod tispjegalhom ċertu preokkupazzjonijiet kbar imma tfehmhom milli aħna għandna d-dar għax ħadna il-loan rridu nħallsuh, is-sagrifiċċji rridu jsiru, kollox jiswa l-flus. Però wkoll importanti li nżidu fuqha li l-podcast ħajkun għal kull età. Ġifieri il-kunċett huwa li l-podcast jista' jinstema' id-dar waqt ukoll li qiegħed mal-familja tiegħek m'hemm xejn ħażin għax l-edukazzjoni tkun għal kulħadd. Ma nafx ixtieq tibni xi ħaġa fuq anti, Helina, minn naħa tiegħek x'qed tara fil-futur għall-ġemma? X'tixtieq? Jiena nixtieq li inkomplu nespandu l-operat tagħna. Bħalissa għandna it-tfassil tal-istrateġija l-ġdida, dik meta kont oriġinarjament ingħaqadt mat-tim konna varajna dik tal-2022 f'Jannar tiftakar. U issa wasanna qed tagħlaq l-istrateġija u wasanna biex is-sena d-dieħla tiġi varata strateġija nazzjonali ġdida tal-litterizmu finanzjarju fejn aħna tħanna f'ħafna konsultazzjonijiet mal-imsieħba kollha. U biex dejjem nespandu, dejjem nimxu iktar anki nibbażaw l-istrateġiji fuq riċerki li jkunu saru barra u Malta, etc. Però biex dejjem tieħu iktar importanza. Għaliex fil-verità, kif edna, dawn il-key life skills itejbu l-ħajja tan-nies, itejbu l-ħajja taċ-ċittadini kollha. U dak huwa lan tagħna. Dak huwa lan ta' Ġemma. Kif semmit tajjeb Daniela qabel, Ġemma ħatibda toffri u anke jiena semmejt ħatibda toffri daw il-podcasts fejn ħejġu diskussi diversi suġġetti li jolqtu il-kulħadd. Ħejġu diskussi sija fejn jitlu flus u termini legali, sija flus folot, abbuż finanzjarju. Ħajkun hawn diversi suġġetti li ħejġu diskussi inħeġġukom isseguna. Is-suġġett tal-podcast li jkun tiela jiġi tiġu marfa fuq Facebook li mu is-suġġett li jmiss, però nħeġġukom illi jekk tkunu din id-dar is-sajri jew mortu għall-mixja jew saħansitra weħlin fit-traffic dejjem seguna. Nixtiequ nirringrazzjaw il-Ministeru tal-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal tal-opportunità u xek li inferxu l-edukazzjoni finanzjarja kif ukoll ministeri oħra illi kollaboraw ħafna magħna u li jagħtuna wkoll l-opportunità illi inferxu l-edukazzjoni finanzjarja. Għal daqstant, illum wasalna biex nikkonkludu dan l-episodju, nirringrazzjawkom tal-li segwejtuna, nirringrazzja lilek Helina u Daniela tal-li kontu magħna għall-episodju li jmiss. Grazzi. Inħeġġiġkom tagħmlu follow, like jew subscribe sabiex iżommu ruħkom informati u kif ukoll aġġornati fuq l-episodju li jmiss.